L-Arċisqof Malti fl-Albanija George Frendo bħalissa qed tal-kura fl-isptar Mijolli ta' Bari l-għada li ddaħħal fl-isptar fl-Albanija wara li riżulta pożittiv għal coronavirus. Il-Monsinjur Frendo riżultawlu komplikazzjonijiet fin-nifs kawża tal-virus u għalhekk kellu jittieħed fl-isptar Albaniż. Madankollu Net News insab informat li fis-sigħat li għaddew u ġie trasferit għall-isptar f'Bari fejn issa jidher li jinsab f'kundizzjoni stabbli. Fl-età ta' 74 sena, Monsinjur Frendo jservi wkoll bħala l-President tal-Konferenza Episkopali tal-Isqfijiet Albaniżi. Id-daħla tiegħu fl-isptar fl-Albanija tħabbret il-ħamis stess mill-Kurja f'Tirana wara rakkomandazzjoni mit-tobba tiegħu jiem wara li riżulta pożittiv għal coronavirus. Madankollu, Net News insab informat li s-Santa Sede talbet li l-kap tal-Knisja Albaniża ikun trasferit għal Bari minħabba li nnotat limitazzjonijiet fl-Albanija fis-servizzi tas-saħħa. Kien għalhekk li l-Monsinjur Frendo kien trasferit lejn l-isptar Taljan li jiġbor fih pazjenti pożittivi għal COVID-19. Fl-aħħar jiem il-virus olla rasu sew fl-Albanija tant li matul Novembru u stmat li l-każi attivi qabżu 12,700.